L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqa aktar minn 8 miljun u 300,000 passiġġier bejn Jannar u Novembru li għaddew. Dan hekk kif il-mira ta' 8 miljun intlaħqet għall-ewwel darba fl-istorja tal-Ajruport fit-12 ta' Novembru li għadda. Bitkabbir ta' 15% fuq l-istess perjodu s-sena l-oħra, il-prestazzjoni ta' traffiku tul dawn l-aħħar 11-il xahar diġà konfermati s-sena 2024 bħala l-aktar waħda b'saħħitha għall-Ajruport s'issa. F'Novembru aktar minn 630,000 passiġġier ivvjaġġaw mill-Ajruport li ma' riżultat jirrifletti żieda ta' 17.2% fuq l-istess xahar fl-2023. It-traffiku tal-passiġġieri laħaq l-ogħla livelli lejn il-bidu tax-xahar hekk kif kważi 27,000 moviment tal-passiġġieri ġew irreġistrati s-Sibt 2 ta' Novembru l-aktar jum impenjattiv tax-xahar. B'mod parallel ma' dan it-tkabbir fil-volum ta' passiġġieri f'Novembru, il-moviment ta' ajruplani wkoll żdied bi kważi 20% filwaqt li l-att ta' postijiet disponibbli fuq it-titjiriet żdied b'aktar minn 18% fuq l-istess xahar is-sena l-oħra. Ir-rata ta' okkupanza fuq it-titjiriet ukoll titjib hekk kif is-sit load factor żdied b'0.7 punti perċentwali biex kiseb riżultat ta' 85.6%. L-akbar suq li kontribwixxa traffiku ta' Novembru kien l-Italja b'sem ta' 20% u segwit mir-Renju Unit. Madankollu l-iktar tkabbir sinifikanti fost l-akbar 5 tiswieq għall-Ajruport ġie reġistrat mis-suq Pollak. Fil-fatt is-suq Pollak qabeż dak Ġermaniż kif ukoll dak Spanjol biex sab postu bħala t-tielet l-aktar suq importanti għall-Ajruport Malti. L-aħħar darba li nkiseb dan ir-riżultat kien f'Jannar ta' din is-sena.